Matul il-jum tas-Sebt aktar minn 3000 volontier taħt il-koordinazzjoni ta' JCI Malta naddfu 73 żona madwar Malta. Fid-diskors tiegħu f'Selmun, is-Segretarju Parlamentari Deo De Battista irringrazzja lil kull min ipparteċipa f'din il-kampanja u saħaq għal iktar rispett tal-ambjent tagħna. Min-naħa tagħha l-Ewroparlamentari Mirjam Dalli faħret din l-inizjattiva u qalet li attivitajiet bħal dawn qed inaħħu tabu minn fuq is-suġġett tal-indafa pubblika. Rix il-Kassar kelliem mal-JCI Malta sostniet li din hija l-ewwel attività b'antiċipazzjoni għal kampanja ferm akbar li se tiġi organizzata f'Settembru li ġej. Llum hija l-ewwel waħda minn żewġ inizjattivi kbar li qed nagħmlu sabiex innatfu l-pajjiż. JCI Malta iffirma kuntratt u agreement ma' Let's Do It World sabiex is-sena d-dieħla fil-15 ta' Settembru 2018 nkunu parti minn World Cleanup. Blajnuna ta' Cleanup Malta. Se qegħdin norganizzaw din l-inizjattiva sabiex is-sena d-dieħla ikonna 5% mill-popolazzjoni Maltija qed innatfu areas differenti ġewwa l-pajjiż. De Battista ċenna wkoll li apparti fuq it-tindif, il-Gvern se jkun qed jagħmel aktar enfasi dwar l-infurzar tal-liġijiet. Irridu nagħmlu din il-qabża fil-kwalità. Sfortunatament biex nagħmlu din il-qabża fil-kwalità mhux biżżejjed li nżidu l-ħaddiema, mhux biżżejjed li nżidu l-makkinarju li huwa importanti. Iżda milli qed nara dal-aħħar 100 jum kemm ili segretarju parlamentari, importanti wkoll li nżidu id-dixxilpina. Il-liġijiet ġa jeżistu, issa we have to enforce them. Min-naħa tiegħu Ramon de Gwara mid-Direttorat tat-Tindif appella għal aktar maturità mill-poplu Malti u reġgħetenna li hemm bosta modi sabiex wieħed jiddisponi mill-iskart tiegħu. L-appell huwa li għandna pratikament il-mezzi kollha sabiex wieħed jiddisponi mill-iskart tiegħu, jiġifieri skart goff illum iċċempel u jiġu għalih, kontratturi tal-Kunsilli Lokali nistgħu niġu għalih aħna wkoll, sempliċement telefonata 1718 free phone aħna niċċeniljaw il-problemi kollha li jkun hemm anke mal-Kunsilli Lokali mbagħad, allura nagħmel l-appell sabiex wieħed jagħmel użu minn dan it-telefon number. Huwa free phone ma teħel ebda flus, ċempel biss 1718.